Minkejja l-emendi li saru fil-liġijiet dwar il-ħatra tal-President, tal-Prim Imħallef, tal-Ombudsman u tal-Chairman tal-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni, il-Prim Ministru għad għandu wisq poter fil-ħatra ta' Chairperson u l-membri tal-Kummissjoni Elettorali, tal-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku għall-Awtorità tax-Xandir, ta' Chairperson tal-Kummissjoni għall-Impjiegi u tal-Avukat Ġenerali. Dan stqarru l-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'laqgħa virtwali mal-Kummissjoni Venezja fejn tkellem dwar l-emendi li saru fil-liġijiet dwar il-ħatra f'diversi karigi u fejn il-Prim Ministru Robert Abela kellu jirtira l-proposta li jekk ma jintlaħaqx ftehim biż-żewġ terzi tal-Kamra għal dawn il-ħatriet ikun hu waħdu li jieħu d-deċiżjoni. Adrian Delija saħaq ukoll dwar l-importanza li waqt kampanji elettorali jkunu friżati l-proċessi ta' ħatrit ta' karigi pubbliċi, impjiegi fis-settur pubbliku, konċessjonijiet ta' art tal-gvern u kuntratti ta' proġetti kbar. U kritika nuqqas ta' regolamentazzjoni marbuta mal-impjieg ta' Persons of Trust kif ukoll il-fatt li mejjiet ta' persuni ġew impjegati mas-settur pubbliku mingħajr sejħa l-applikazzjonijiet. L-eks-Kummissarju Ewropew Tonio Borg f'intervent qasir ikkritika l-fatt li membri tal-ġudikatura mhux se jkunu qed jinħattru minn kumitat apposta li minflok se jkun biss qed jipproponi 3 kandidati. Matul il-laqgħa virtwali l-Kummissjoni Venezja ddiskutiet mal-kap tal-Oppożizzjoni l-aħħar żviluppi dwar l-emendi approvati fil-Parlament Malti.